Ja, nad fa. Jina darba l-ohra t-tilkom tan t-tni u pjaċi. Jisen rġan iġi u għawni missonja reġet maħkom. Tfaj, għabel ma nibda nixtiq infakkarkom. Illi jek kunem xaħat li għedidejkom, tan taħjar. Għalli kun jistajjar għal għedin taħraw sew. Men, kif taqru darba l-ohra minna l-artiklu il u dak is-sink? Illum u koll għanna l-artiklu, imma artiklu xi ftit speċjali, xi ftit aktar differenti. Mela, ngħidu aħna tfal. Dan huwa l-artiklu id. U għandna l-ewwel fih għamilna id minflok il. Mela, hemm xi konsonanti, xi ħsejjes illi ma jaħdux l-artiklu il, imma il tinbidel possib tiġba' issib bħal l-ewwel post tal-kelma li kollha. Għal pereżempju id-dar. Tfal bħal pereżempju iċ. Ċoff. Mela flimkien se jkollna iċ ċoff. Tfal, issa li komandi xi ftit kliem li tkunu tistgħu taqraw. Tlaqna bihom tfal. Il-vera qed issiru bravi, minn kontu bravi tfatta, imma dan l-aħħar naħseb li qed issiru ħafna iktar tafu taqra. Issa mdejkom sentenzi li fihom dak l-artiklu li għamilna llum. Ej, saħek, kem sirna bravi, nofri kopna xtrajtu. Fa, jien sa' nħagġan iġdaw għomra maħkom, sa' dak it-tan, taħħar.